Imnedija l-5 sejħat tal-iskema tal-effiċjenza fl-enerġija u l-ilma għal laqdiet volontarji. Dil-iskema dawn laqdiet jistgħu jibbenefikaw minn għotja sa' 27,000 euro kull wieħed. Il-fondi allokati se jgħinu biex jinstallaw jew jibdlu tagħmir fil-binja tagħhom sabiex inaqsu l-emissjonijiet u jaħdmu b'sistemi aktar effiċjenti. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru tal-Enerġija Mirjam Dalli spjegat li fl-aħħar 3 snin aktar minn 85 għaqda ingħataw għajnuna permezz ta' din l-iskema b'investiment ta' 1.8 miljun euro. Dawn inkludu għaqdi sportivi, każini tal-banet kif ukoll gruppi soċjali u mużikali. L-iskema li saret mill-Aġenzija tal-Enerġija u l-Ilma b'kollaborazzjoni mal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat issarfet f'installazzjonijiet ta' solar water heaters u dwal LED. Xogħlijiet oħra inkludew bdil fis-sistemi tal-arja kondizzjonata, tamir tal-kċina u t-tindif u restawr ta' ġibjuni. Bekk il-Ministru Dalli spjegat li din l-iskema hija applikabbli wkoll għal għaqdiet li diġà benefikaw minnha u li jixtiequ jżidu miżuri aktar sostenibbli. Kull sena jkollna skemi bħal dawn għaliex rajna sa mill-ewwel darba li kellna numru ta' għaqdiet li mhumiex governattivi, għaqdiet li jiddependu fuq il-volontarjat li daħlu għal din l-iskema u rajna r-riżultat tanġibli ta' dak l-investiment li għamlu. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija għall-Enerġija u l-Ilma Manuel Sapiano għalli din l-iskema tirrifletti l-impenn tal-Aġenzija biex jissaħħu l-għaqdiet billi jnaqsu l-konsum tal-enerġija u tal-ilma, jnaqsu l-ispejjeż u joperaw b'mod aktar effiċjenti. Il-Ministru għall-Volontarjat Giulia Farrugia żiedet li blajnuna li jingħataw dawn l-għaqdiet ikomplu jresqu l-itfal lejn il-volontarjat li fissret bħala ġest importanti għall-komunitajiet tal-pajjiż. Din l-iskema hija importanti għaliex torbot ma' żewġ pilastri importanti tal-Viżjoni Malta 2050. Il-volontarjat imma wkoll li nkunu pajjiż sostenibbli. L-applikazzjonijiet tal-iskema se jiftħu fil-15 ta' Lulju, filwaqt li fil-25 ta' Ġunju se ssir sessjoni ta' informazzjoni online biex tindirizza xi mistoqsijiet mill-laqdiet.